Jiena missier ta' 5 tfal, missier qabel li ma jiena politiku, missier qabel ma jiena professjonist, missier qabel ma jiena avukat. Nemmen illi l-edukazzjoni għandha tkun il-mezz l-għodda illi tiftaħ beraħ imħuħ it-tfal tagħna. Tallimhom kif ħajjexu il-ħajja ta' għada u mhux biss biex jagħmlu l-eżamijiet tal-lum. Ma nistgħux nibqgħu nasru lill-uliedna b'sagrifiċċju għall-ġenituri li mhux qed isarraf, b'ħafna eżamijiet, b'ħafna stress li qed ikollu effett ħażin fuq it-tfal tagħna. Mela nħarsu lejn l-edukazzjoni mhux bħala struttura oħra illi tesiġi illi teżisti, imma li verament tkun l-istrument li tiftaħ beraħ l-imħuħ ta' uliedna.